Il-Ħamis fil-Oddu tħabbar il-proġett Valletta Design Cluster, proġett li se jirriġenera z wara l-berġa tal-Bavira u johlo opportunitajiet ġodda fis-settur tal-dizin. Dan f'żona zona magħrufa bħala l-Bicċerija l-Antika, li fil-passat kienet tilqa Bicċerija, Residenzi u Fran, u li għal snin twal kienet mitluqa. Spjegalna iktar dwar dan il-manager fil-Direttorat tal-Kultura responsabli minn dan il-proġett, Kaldon Merciqa ħolqien ta' spazju għal intraprizi kreativi, specifikament fil-qasam ta' d-disin, biex ikunu jistaw joperaw minna uwek, jina tawajnuna għajnuna ta' mentorship, biex jifir ta' għajnuna waqt l-ewel snin ta' xom, biex mbati kunu jistaw joperaw b iktar saħtu, moti e iktar kompetittiv u e, il-tir ta' għana u għalli kun jistaj kompetu fuq livell internazjonali. Dan il-proġett li sej kollu medda ta' madwar 3.000 metru kwadru fuq zewċ solari sej uffri fost loħrajn studios, kmamar tal-laqat għal-ma klienti u imsihba, kmamar għal-konferenzi u workshops kifu ukoll spazi fejn u kun u eżibiti x-xolijiet. Proġett li x-xol fuq u sej jibda dan il-sajf u pjanat li kun l est sena 2018 s s belt Valletta tkun il-belt il Ewropea -e tal-kultura. L-ħsib warajħ u li għatim buttatura l-qasam ta' d-dizin li f'pajizna jimpiega mal 1200 rruħ b'diversi jahdmu freelance kumpani f'kumpanijijijizar. Il-ministru għawin bonniċin nota li dan il-proġett sejkollu investiment tal-bidu ta' 150.000 euro biex jinbeda r-restaur bi-total tal-proġett stmat li laħa il-7 miljon euro u nofs bi mil-fond strutturali ewropew. Innota kif dan il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra Ewropej, il-Konsil ta' tad diżin fil-Finlandja, il ċentru tal-Kreattività f'Tallinn l-Estonja u Aġenda 21 tal-Kultura fid-Danimarka. iċ chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef saħa li dan il-proġett jimxi id fit mal-viżjoni tal-Fondazzjoni u proġetti oħrajn bħal ta' strada stretta, il-berġa tal-Italja u s suq l-antik. Proġetti li l-ikbar suċċess tagħhom huwa il-legat li sejħallu. Il-professur Richard England sostna li s-saxħa ta' dan il-proġett minn barra r-reġenerazzjoni tas sit u il-fat li se uħloq ċentru fejn nista' esperienza u oħrajn ġodda fil-qasam ta' d-dizin kunu jistaw jaqsmu l-esperienzi ta' u jitalmu minn xulxin.